Irridu naraw li mhux biss ikun hemm proċess legali ġust u mhux imtawwal imma li dak li bniedem li jindibat il-ħabs jiġi riformat sabiex meta joħroġ mill-faċilità ta' Kordin is-soċjetà tilqgħu mingħajr stigma u jkun jista' jerġa' jintegra mill-aktar fiss. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara illi għamel il-Fondazzjoni Rice fejn intlaqa' mill-fundaturi Father Franco Fenech u Charles Mifsud. Matul iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-opportunità li jiltaqa' mal-persuni li jagħmlu użu mis-servizzi ta' din il-fondazzjoni, kif ukoll mal-ħaddiema li joffru servizz imprezzabbli lil dawn in-nies. Bernard Grech saħaq li permezz tal-clusters il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex joħloq politika li tgħin sabiex il-faċilità korrettiva ta' Kordin tkun verament faċilità riformattiva. Huwa saħaq li l-persuna li żbaljat għandha wkoll tkun trattata b'dinjità. Biex f'soċjetà jkollna tassew ġustizzja, irridu naraw li mhux biss ikun hemm il-proċess legali ġust u mhux imtawwal illi imbagħad l-individwu li jkun ikkommetta r-reat instab ħati jmur il-ħabs, imma rridu naraw illi dak il-ħabsi, dak il-bniedem li daħal il-ħabs, dik il-bniedma li daħlet il-ħabs, allura ġiet riformata biex meta toħroġ minn hemmhekk is-soċjetà tilqaħħa mingħajr stigma u tkun riformata biżżejjed biex ma terġax tidħol lura l-ħabs. Hemmhekk inkunu tassew ilħaqna il-ġustizzja sħiħa fis-soċjetà. Ir-residenza tal-Fondazzjoni Rice tilqa' fi ħdana 10 ħabsin li jkunu qed jiskontaw l-aħħar sena tas-sentenza tagħhom. F'dawn ix-xhur huma jingħataw taħriġ minn diversi professjonisti sabiex ikunu preparati għal meta jirritornaw fis-soċjetà. Matul din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista nieda 9 proposti sabiex f'pajjiżna ikonna detenzjoni b'dixxiplina, imma wkoll b'dinjità. Il-proposti jindirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni ta' iffullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li qed tqarreb lejn kollass. Il-fundatur tal-Fondazzjoni Rice Father Franco Fenech laqab b'sodisfazzjon il-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista. Mod ġenerali l-qajnihom bil-ferħ għaliex aħna nafu li s-suġġett tal-priġunieri, is-suġġett tal-ħabs mhux suġġett popolari. U allura l-fatt li hemm attenzjoni fuqhom u nqisuhom bħala parti mis-soċjetà u li hemm bżonn jiġu indirizzati ċertu issues, allura juri li hemm interess veru fil-persuna. Li dawn huma persuni bħalna u allura għandna bżonn nieħdu ħsiebhom għax huma membri fis-soċjetà. Il-Cluster għas-Sigurtà nieda b'kollox 9 inizjattivi li għandhom iwasslu għal tnaqqis fil-popolazzjoni tal-ħabs f'Malta u għal daqstant jinkisbu kundizzjonijiet aktar umani għal priġunieri, ambjent tax-xogħol aħjar għal gwardjani u serħan il-moħħ li s-sitwazzjoni ikkontrollata. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kelliem għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u ċ-Ċittadinanza Beppe Fenech Adami, kif ukoll il-kandidati għall-elezzjoni ġenerali u membri fil-Cluster tas-Sigurtà Graziella Gallia u Derin Karabot.